Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Fil-ġurnata li fija il-Knisja qiegħda tfakkar lill-Isqof Martri Sant Irenew, isqof li kellu kollegament kbir mal-era apostolika u li bit-tagħlim tiegħu iddefenda t-tagħlim ta' Kristu kif ukoll l-ereżiji, l-ewwel ereżiji li bdew jimtu fih dan il-Knisja. Llum qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Emanuel, Marjanna, Marja Antonja u l-erwieħ tal-familja Farrugia. Miegħi dalgħodu ingħaqdu wkoll ħuti fis-saċerdozju li propju l-bieraħ iċċelebrajna l-34 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħna. U għalhekk ninaqdu magħkom f'dan is-sagrifiċċju ta' Ratt il-Ħajr biex nirringrazzjaw lil Mulej għad-doni li huwa xarret fuqna. Ejjew għalhekk ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba tiegħu nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajt il-grazzja lill-Isqof Sant Irenew biex iwettaq il-verità tat-tagħlim tal-Knisja u jħabbrek sewwa għal paċi tagħha. Għamel li bit-talb tiegħu niġġeddu fil-fidi u fl-imħabba biex dejjem infittxu li nkunu magħquda qalb waħda bejnietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-Ġenesi. Dawk l-irġiel mistiedna ta' Abram għamu minn hemm u dawru wiċċhom lejn Sodoma. U Abram mar magħhom biex iqabbadhom it-triq. U l-Mulej qal: se nibqa' naħbi x'se nagħmel minn Abram. Għax Abram għad ikun ġens kbir u qawwi u bih jitbierku il-ġnus kollha tal-art. Jien ħtartu sabiex iwissi lill-uliedu u lil daru warajh biex iżommu fit-triq tal-Mulej u jagħmlu l-ħaqq u s-sewwa. U bekk il-Mulej iġib fuq Abram kull ma wedu. U l-Mulej qal: hemm lajta qawwija ta' Sodoma u Gomorra u t-toqol kbir ta' dnubhom. U issa se ninżel u nara jekk għamlux għal kollox skont lajta tagħhom li waslet għandi. Jekk le, inkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u rħewla lejn Sodoma, imma l-Mulej baqa' wieqaf quddiem Abram. U Abram ressaq lejn il-Mulej u staqsih: u int se teqret it-tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jaqgħu lil dawn se teqridhom u ma taħfirx lil pajjiż minħabba l-50 ġust li hemm f'nofsa? Ma jkun qatt li inti tagħmel ħaġa bħal din, li toqtol il-bniedem ġust mal-ħażin, u l-ġust u l-ħażin tmisshom l-istess xorti. Ma jkun qatt minnek li mħallef tal-art kollha li ma tagħmilx ġustizzja. U l-Mulej wieġeb: jekk jiena nsib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jien naħfirha lill-post kollu minħabba fihom. U wieġeb Abram u qal: arani, jien issugrajt nitkellem mal-Mulej u għalkemm jintrab u rmiet. U jekk hemm nieqsa 50 għal 50 ġust,
minħabba 45 se teqret il-belt kollha. U jieġbu l-mulej, ma neqritx jekk insib fiha 45. Imma Abram kompla jitkellem miegħu u jgħidlu, jekk issib hemm 40. U jieġbu, ma nagħmilx dan minħabba l-40. U qallu, la tadabx, Sidi, jekk nerġa' nitkellem. U jekk jinstabu 30. U wieġeb, ma nagħmilx dan, jekk insib hemm 30. U reġa' qallu, ara kif nissogra nkellem lil Sidi, u jekk jinstabu hemm 20. U l-mulej wieġeb, ma neqridix minħabba l-20. U wieġeb, la dadabx, Sidi, jekk nerġa' nitkellem darba oħra biss, u jekk jinstabu hemm 10. U qallu, ma neqridix minħabba l-10. U malli l-mulej temm jitkellem ma' Abram, il-mulej telaq, u Abram reġa' lura lejn daru. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ħanin u twajjeb il-mulej. Ngħidu, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha mbirek li sem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Ngħidu, ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer nobitek kollha. Ifejja il-mar tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ngħidu, ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Idum ma jadab u kollu modrija. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Ngħidu, ħanin u twajjeb il-mulej. Ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. Ma ħallasniex skont ma ħaqna ħżunietna. Daqskemm huma swemwiet il fuq mill-art. Hekk kbira tjubitu, ma min jibża minnu. Ngħidu, ħanin u twajjeb il-mulej. U mumwif għall-Evanġelju. Alleluja. Illum, la twebsux qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta ra ruħu mdawwar b'ħafna nies, Ġesu ordna li jaqsmu għax-xatt ieħor. Imbagħad resaq fuqu wieħed mill-kittieba u qallu, Mallem, tmur fejn tmur, jien niġi warajk. Imma Ġesu jieġbu, il-volpijiet għandhom l-errin tagħhom u la safar tas-sema il-bejtiet, imma bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Ieħor wieħed mid-dixxipli qallu, Mulej, ħallini l-ewwel immur nitfen lill-missieri. Ġesu jieġbu, imxi warajja u ħalli l-mejtin jitfnu il-mejtin tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq dan il-Vanġelu tal-lum. Għal-mulej mhux biżżejjed ix-xewqa, qallu tmur fejn tmur niġi warajk. Kieku Ġesu kien jgħidlu, nimmaġinaw jgħidlu, tajjeb ejja. Però jsemmilu ħaġa, jgħidlu l-volpijiet għandhom l-errin tagħhom u la safar tal-bejt tas-sema il-bejtiet. Imma bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Jekk inti tittimxi warajja, neħħi dawk il-postijiet fejn għalik huma kif jgħidu bl-Ingliż comfort zones. Jien nimxi warajk, imma dak id-difett l-għandi ħallijuli.
li ma rridx naħfer lil xi ħadd li weġġani, dik l-erja tmissilix mulej. Li jien għandi d-difett li nibqa' ngħid u nsekzek dak il-postijiet tidħolx, please, dawk huma il-bejtiet tiegħi fejn jiena nsib ruħi tajjeb. Dik is-sitwazzjoni tmissilix, imma niġi warajk. Għamnek Ġesu qed jitlob isma' jekk trid timxi warajja bis-serjetà, ara dawk l-affarijiet li qed ixekkluk kif ixkluk milli tkun tiegħi. Għalhekk illu nitolbu l-mulej jagħtina l-arfin ta' dawn il-bejtiet tagħna, l-arfin ta' dawk il-erien tagħna fejn is-soltu morru nistkennu u ma nkunux kapaċi nimxu kompletament warajh. Umu bil-wifqa biex nagħmlu t-talbit tagħna. Ħut jeżis il-mixja tagħna wara Kristu titlob minna bidla kontinwa fil-mentalità u l-inġiba. Nitolbu għalhekk u ngħidu dawwalna mulej. Sabiex il-Knisja ma tieqaf qatt tixxandar l-Evanġelju anki meta n-nies ma jifhmux u juru indifferenza, nitolbu. Sabiex min qed jgħix fil-ġid jisma' l-krib ta' minu bla dar u ta' dawk li lanqas biss għandhom x'jilbsu u jieklu, nitolbu. Sabiex l-uġieħ ta' min qiegħed ibati ikun partiċipazzjoni konsapevoli fis-salib tal-mulej li jsalva id-dinja, nitolbu. Sabiex fil-mixja tagħna wara Kristu nitħeġġu dejjem aktar biex insiru nafuh u nħobbuh, nitolbu. U llum kif qal Fader Gerald nagħmlu talba ta' ringrazzjament aħna l-erba' saċerdoti, jiena flimkien ma' Fader Gerald, Fader Anthony, Fader Michael, hekk nirringrazzjaw il-Alla għal 34 sena ta' saċerdozju, ntolbu l-mulej jibqa' magħna permezz ta' Marija, ħalli permezz tagħna jibqa' jsir ġid u iktar persuni jersqu iktar lejn il-mulej dejjem permezz ta' Marija. Għal dan nitolbu. Il-qamulej dawn it-talbit tagħna u dawwalna fit-triq li twassalna għandek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun ta' glorja għalik mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek kolna ferħana bid-daħla ta' Santi Rinew fis-sema. Għamel li bis-saħħa ta' din l-offerta nimtlew bl-imħabba għal-verità biex nżommu sħiħ fil-fidi tal-Knisja u jkollna għal-qalbna il-għaqda tal-insara bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Sant Irinew ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u jsaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr, għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'fiduċja ngħidu t-talba li Marja tina s-Salvatur tagħna u ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wissalta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Grazzi, Signor Alla, u aħfir li, Signor Alla. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej kattar fina il-fidej f'dawn il-misteri qaddisa u għamel li tassew nibnu ħajjitna fuqa biex bija nitqazzu bħalma bija kiseb il-glorja l-isqof Sant'Irinew li baqa jistqarra sal-mewt bi Kristus jedna. Nejdu 3 Avamarijiet il-Madonna u l-lum hekk impoġġu il-familji tagħna kollha, partikolarment nitolbu il-Madonna biex tgħin il-familji tagħna ħalli minnhom ikomplu jimbtu aktar vokazzjonijiet għal qadi tal-Knisja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa. Issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.